Iż-żidiet fil-prezz tal-gas huma dovuti primarjament għall-oli fil-prezz internazzjonali, il fat li l-pajjiżi produtturi membri tal-OPEC ma jżidux il-produzzjoni minkejja żida fid-domanda u l-kambju sfavorevoli bejn l-euro u d-dollaru Amerikan li bih jinxtraw il-komoditajiet tal-enerġija inkluż il-gas eksost neuma dan l-istazzjoni rappresentanti ta' zewġ kumpaniji li bija u l-gas f'Malta. Għaw Malta kuħat sejr fuel u gas, il-gas huwa fuel. Infatti, dal-wakti l għal-karotzi. Għarajti ġifiri u għal-istess. U s-sors tal-gas hija l-istess pal-petrol u d-dizel, żejt Istek għettara kħi sejr iż-zejt, għarajt sejr kaxkar, kif diġa għajt jamel, il-petrol, id diesel u l-gas. U fil-moment prezenti, il-gas u għaflola prezz internazzjonali li għatkin. Illum jgħat jgħabes l-1000 dollaru. U da jiġi minn barra. Ma kontrol fuq. Li ġara li dal-axħar l-OPEC li jihdu ovjament il-fuels u l-gas um, il u għabajprodukt tal-fuel, id-deċida li jgħaf il-produzzjoni ġivri jgħasal ċertu stadju u jgħaf u meta jgħri il-prezz tal-gas jgħola. U emmu koll il-bicċa xoll tal-euro u l-dollaru li u koll sfortunatament Uh, affetwat li naħazin għax edin nisru uh, mbola. fl jiem iż-żewġ kumpanija u l li profil l-gas pajizna ħabru zidiet fil-prezzijiet taħħom. Min kaj għafdan għall-ewel darba, il-prezzijiet kienu orħos minn dawk li permettit l-autorita maltija ta' rizorsi l-MRA u dan b tal-kompetizjoni ta li jissa għan fil-soq. Staqsina l-Viktor Manduka, manager tal-kumpanija ġdida Inzigas, xandu jistanna l-konsumatur minn din il-kompetizjoni. Maħna, ifem, l iskop if ta' huwa u għalli suq u li eventualment imbjaw il-gas, mebx taħbi. Missa biex imbjaw il-gas, etnamlu l-almu taħna biex insibu lahjar prezz li jem fissu. Aħna maħt kostretti li nixru minem bil-fors, dejjem maħna n-nis li l lahjar prezz li nistaw nsibu u eventualment ħaj l-konsumatu anke l-ekwigastiku kummenta dwar il-fat li għal ewwel darba minn kejja zida il-prezz imħabbar ma laħħaqx il-massimu permess minn l-MRI u kif dan rizultat tal-fat li jissa għon aktar minn operatur wieħed fis suq xi ħaġa li qed taħdem favur il-konsumatur. Issa fit-2009 tilfet 800,000 meta kien għadu sussidjat. Issa tilfet sissa 200,000 euro. Ġifiri, titkellimx fuq profitti għax mannix. So, namlu x'namlu, aħna ħaj effettwa situazzjoni fejn qed nagħmlu losses. Issa bħal kull biznis ieħor, all right, aħna ħadna deċiżjoni kommerċjali fejn podġu l-prezz tagħna biex nikkompetu fis-suq. Il-kwistjoni dwar is sidiet fil-prezzijiet tal-fjul se kontratata waqt laqgħa tal-MCSD li se ssir il-ġimgħa. Mhix Malta biss li qed tlaqat minn dawn iż-żiriet minn barra. Il-prezzijiet tal-fjul sparaw fuq diversi pajjiżi Ewropej l italja il-Lussemburgu, l-Irlanda, il-Ġermanja, ċipru u r-Renju Unit. Li mill-bidu tas-sena żiedet ukoll il-VAT minn 17.5% għal 20%. Zidit siemilit ħabru bil-Australja u ċina. Fl-ħarġur il-prezz internazjonali ta' zejt zidit bi 33% jew terz minn 68 mil, dollaru l-barmil għal design dollaru. Waqt li dak tal-gas zidit bi 30%.